Il-letteratura bħal moda tgħaddi minn fażijiet differenti bi stili differenti. Mhumiex il-movimenti kollha li laħqu xtut ta' pajjiżna. Fost l-imwiċċ letterarji li laqtu lil Malta hemm ir-romantiċiżmu u l-moderniżmu. It-tim tagħna ltaqa' mal-professur Bernard Micallef sabiex jitgħallem dwar il-poeżija moderna bil-sinna. Kronoloġikament il-moderniżmu ġie wara r-romantiċiżmu. Imma minkejja dak li jaħsbu bosta li jiġifieri il-modernizmu kien favur id-dinja moderna, dan il-moviment fil-fatt fil-bidu ħada kontra d-dinja tiegħu. Dik kienet id-dinja ta' nofs is-seklu 19 tal-1950ijiet, sittinijiet, kienet id-dinja ta' Charles Baudelaire u dal-poeta jitkellem fuq ennui, kien miżantropu, jiġifieri ħares b'ċerta disprezz, anka stmellija lejn l-umanità ta' żmienu. Ried jaqbad il-kontingenza dan il-poeta għall-aċċidentalità tal-metropoli ta' żmienu. Imma ma kienitx metropoli sabiħa, kienet belt illi kibret minħabba li ħafna ħaddiema mill-kampanja bdew jidħlu fl-industriji il-ġodda. Di kienet l-era tal-bidu tal-rivoluzzjoni industrijali u allura fil-belt inħolqu forom ġodda ta' faqar, ta' ħmieġ, ta' popolazzjoni enormi li l-belt ma kienx tiflaħ għaliha. Jiġifieri il-modernizmu fl-ewwel stadju tiegħu kien reazzjoni kontra din id-dinja. Qabel xejn il-modernizmu Malti kien tardif ħafna. Ġie fit-tieni nofs tas-seklu 20, jiġifieri qegħdin ngħidu kważi seklu wara l-ider fl-Ewropa. Fl-epoka nukleari, mhux fl-epoka industrijali, u ġie wara żewġ gwerer dinjija mhux qabilhom, jiġifieri dawn huma avvenimenti storiċi kbar li ċertament affettwaw ir-reġistru, it-tematika u l-istil letterarji. Għaliex ġie daqstant tard? Għax trid tradizzjoni romantika biex ikollok l-innovazzjoni modernista u f'Malta r-romantiċiżmu wkoll ġie tard ħafna. Ħafna jorbtu l-modernizmu letterarju Malti mal-moviment qawmi letterarju tal-1967. Iżda dan il-moviment kien bidu biss fis-sens illi kien sforz sistematiku, persistenti u kollettiv ta' ġenerazzjoni żagħżugħa, jiġifieri ġdida, ta' kittieba. Qablu kien hemm tentattivi individwali u kitbiet individwali li jiġdu kuxjenza modernista jew għall-inqas għarfien tal-ħtieġa ta' stil u tematika letterarji ġodda. Hemm tant u tant poeti modernisti li nistgħu nsemmu u kittiba ta' romanzi u drammaturgi wkoll sewwa. Viktor Fenek bl-esperimentazzjoni tiegħu mill-ħajku, poeżija verament qasira u distillata sal-proża. Poeżija imdaqsa li tħallat flimkien żewġ ġeneri. Oliver Frigieri li fil-modernizmu simboliku tiegħu xorta baqa' jħaddan struttura tradizzjonali, speċjalment bl-endekasillabu, imma struttura illi hija mbagħad aġġornata fis-sens illi fidal-vers tal-11 juża l-pawsi u t-tul tal-vers biex joħloq sintassi, inverżjonijiet, paradossi verament modernisti. Albert Marshall bil-poeżija tiegħu fuq id-diaspora, il-multikulturalizmu, il-bniedem eżiljat li jirritorna. Maria Gregganado bil-poeżija tagħha tant intima, intensa, anka fil-passjoni tagħha, imma fl-istess poeżija mibnija
minn ħafna ilħna. Hemm Doreen Mikallef bil-poeżija ermetika tagħha, simboliżmu qawwi ħafna, kultant anki aċċenni għall-alkemija u għal prattiċi eżoteriċi. Marja Novella bil-poeżija spirituali tiegħu ma li kontinwament tesprimi taqbida ma' Alla, it-taqbida biblika sewwa ta' Iżrael, dak illi jitqabad ma' di divinità inviżibbli bħala forma ta' twemmin. Jiġifieri fil-poeżija ta' Marja Novella is-sabiħ huwa li ma' kull poeżija il-qari jħoss bħalli kieku il-poeta għaddej minn mammudija ġdida, mhux fidi lesta, mhux fidi tad-dottrina, imma fidi li trid titqabad għaliha kontinwament. Mario Zoppardi, ir-ribell, il-poeta illi għal ħafna ħada kontra l-establishment u kontra il-Knisja, imma bħalma jgħid Grazio Falzon minn barra minn Malta dak iż-żmien kienet jikteb dal-kritiku fuq il-poeżija ta' Mario Zoppardi. Huwa poeta li fl-irreverenza apparenti tiegħu hemm reverenza kbira lejn l-ispirtu uman. U x'inhi s-sistema ta' twemmin li ħaddan Daniel Massa illi jagħtina tant ħwejjeġ mid-dinja Maltija tagħna li familjari f'din dinja, banali bħal bir ġo bitħa, imma jitrasformhom kollha f'idjoma eżistenzjalista. U fl-iktar oġġett familjari u banali isib mistoqsijiet kbar dwar minn fejn ġejna, x'inhi l-oriġini tagħna, xi tfisser li tkun parti minn evoluzzjoni. Dawn huma wħud mill-poeti, jiġifieri hemm ħafna oħrajn illi ħolqu l-idjoma